Dan il-ktieb li llum għandkom fidejkom dan huwa l-Vanġelu tal-politika soċjali. Ex-qar id-Deputat Nazzjonalista Ivan Bartolo waqt l-attività li fiha nieda il-ktieb il qudiem b'dinjità. Ktieb li fih inkludi diversi esperjenzi ta' persuni minn kull qasam tas-soċjetà u li ġie pubblikat fuq inizjattiva tal-istess deputat. Dan il-ktieb ma nqalax minn fuq xi skrivanija fl-uffiċċju, iżda mingħajr tħajja. Mid-djar tal-familji li jiena u sħabi żorna. Mit-toroq li terraqna biex niltaqgħu ma' kulħadd. Mill-karbit tal-fuqra u ta' dawk emarġinati, mill-food bank li jiena waqqaft 10 snin ilu biex nagħti ftit tama lil min tilef kollox. U fittixna kemm flaħna b'nedmin inviżibbli fis-solitudni tagħhom imma sibnihom. Il-ġimgħa fil-għaxija huwa spjega li l-politika trid tibda billi tifhem lil dik il-persuna u minn xiex tkun għaddejja. U għalhekk li f'dan il-ktieb il-bniedem baqa' fiċ-ċentru. Il-politika soċjali trid tibda billi tisma', tifhem imma fuq kollox tagħmel xi ħaġa. Waqt din it-tnedija mill-indirizz tiegħu wkoll l-akademiku George Vital Zammit li saħaq li dan il-ktieb għandu missjoni biex iqajjem il-kuxjenza sal-ġustizzja soċjali. Il-qudiem b'dinjità mhux biss ġabra ta' kapitli huwa sejħa l-azzjoni. Hawnhekk insibu il-ħsibijiet minn numru ta' professjonisti, minn ġurnalisti għal akademiċi, minn attivisti għal politiċi. Dawn kollha jaqadhom ħsieb wieħed. Il-politika ma tistax tibqa' biss amministrazzjoni ta' numri, iżda amministrazzjoni ta' valuri. Għal din l-attività attendew il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg flimkien ma' Sara Bajjada, is-Segretarju Ġenerali Charles Bonello, il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Perci Kalaxxone, diversi deputati tal-Partit Nazzjonalista u akademiċi. Intant, filmat l-editur tal-ktib Danis Ellul Sullivan spjegat li dan huwa ktib li jfoka fuq il-ġejjieni u fuq il-futur li kulħadd ħaqqu bidritt. Dan fil-waqt li diversi awturi spjegaw il-kontribut tagħhom li jvarja mis-saħħa mentali sa anke l-iskart organiku kif ukoll id-drittijiet ta' ħaddim u l-isfidi tal-pazjenti li għandhom il-kanċer. Preżenti għal din l-attività kien hemm ukoll id-diversi persuni li kitbu kapitlu dwar inġustizzji soċjali oħra.